Bonġu lil kulħadd video ta' malajr qabel ma mmur għal sessjoni solitarja li għandi tat tennis nhar ta' sibt filgħodu mal-coach Marco Cappello li minn hawnhekk nixtieq ikolli nsellem u nirringrazzja tal-paċenza kbira li jieħu bija speċjalment meta nagħmel xi forehand barra mill-loka. Imma insomma, l-iskop ta' tal-video huwa biex nagħmel naqra ftit kummenti qosra rigward il-logħba Liverpool Real Madrid li ser ikollna llejla il-finali tal-UEFA Champions League illi ser tintlab ġewwa Pariġi. Logħba mistennija minn ħafna, logħba li anki jiena looking forward li nara llejla. Kif ġejjin għalija din il-logħba? Il-Liverpool ġejjin wara li tilfu l-kampjonat biżbrix kontra danni ta' Manchester City, biss qegħdin ifittxu li jagħmlu it-triss ta' tazzi hekk kif diġà rebħu l-FA Cup u il-Carabao Cup. Minnaħa l-oħra Real Madrid ġejjin għal din it-tazza bħala Champions ta' Spanja. U żgur li l-moral fil-kamp Madrilen huwa għoli, mhux fil-kamp tal-Liverpool level diri, imma ħanejdu hekk, iż-żewġ timijiet ħeġin determinati li jagħtu pjaċir il-partitarji tagħhom. Liverpool qed ifittxu illi b'rebħat lejla jilħqu lil Milan bis-7 tazzi taċ-Champions, filwaqt li Real Madrid jekk jirbħu il-lejla jitilgħu għal 14. Dan ifisser li Carlo Ancelotti, il-vecchio cuore rossonero, għandu motivazzjonijiet doppji biex waqqaf l-Reds milli jollu t-tazza parti li ma ninsewx isir l-ewwel coach illi ikun rebaħ il-Champions League għal 3 darbiet għal 4 darbiet fil-format appuntu kurrenti wara li Ancelotti rebaħ ġa darbtejn mal-Milan u mar-Real fl-2014. Key players. Il-key players fil-fema tiegħi ser ikunu 2. Għan-naħa ta' Liverpool Mohamed Salah, li żgur wara l-attaħdura li laqqat minn Sergio Ramos fil-finali li ntlabet bida żewġ timijiet fil-2018 għandu motivazzjonijiet kbar biex juri xjaf ma' dat-tim. Kontra dat-tim, kontra Real Madrid, fil-waqt li minnaħa tal-Blancos il-mentu waċċa li ħajkun Karim Benzema li ġarajn deċiżiv, ġarajn konsistenti, sew kontra Chelsea, sew kontra Manchester City. Jiġifieri nemmen li huma ser ikunu l-mentu waċċu mbagħad ma ninsewx il-vari Modric, Vinicius, Mane, Van Dijk, stilel li żgur ser jagħmlu il-logħba waħda mill-logħbiet sbieħ. L-uffiċjal ħajkun il-Franċiż, Clement Turpin, il-Franċiż. Ġifieri għalmenu mhux se jirrefja xi wieħed minn dawk it-Taljani li m'hemmx għalfejn ngħidilkom l-opinjoni tiegħi x'inhija fuqhom. Biss naħseb illi jagħmlu għażla tajba wieħed mill-aħjar uffiċjali illi hemm bħalissa fil-kamp Ewropew, Clement Turpin. U kollox ma kollox, nistgħu ngħidu li l-istennija qiegħda hemm għal logħba mill-isbaħ, logħba bej żewġ timijiet tnejn mill-aqwa li l-panorama tal-futbol Ewropew joffri u konfront illi żgur l-ispettaklu ser ikun garantit. Sew minn naħa u sew minn oħra. Għalissa jiena ser naqfa hawnhekk il-ġurnata tajba l kulħadd u fuq kollox il-partita tajba lil kulħadd. Good luck liż-żewġ settijiet ta' supporters, Liverpool u Real Madrid, u mbagħad il-post tal-logħba ħanamluh fil-programm l-intervista li se jxandar fid-9 ta' Ġunju li dak se jkun jirrigwarda it-tazzi Ewropej. Il-komplement tal-ġurnata tajba u komplu segwu l-kontenut li qed noħorġu fuq il-kamra sportiva sew kontenut viżwali bħal dan kif ukoll kontenut miktub.